Simon Busuttil għandu jingħata l-fiduċja kollha. Dan sostietu deputata Laburista Marlene Farrugia waqt il-programm Xarabank il-ġimgħa filgħaxija, meta mistoqsija jekk wara r-riżultat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, Simon Busuttil għandu jibqa' kap tal-Partit Nazzjonalista. Jiena nemmen illi Simon Busuttil m'għandux jiġi ġudikat għaliex dan kien kapaċi biżżejjed illi ħa deċiżjoni daqshekk ta' responsabilità illi ħa partit imkisser f'idejh tilef b'36,000 vot mara din l-elezzjoni u xorta ġab it-tielet siġġu għall-partit tiegħu. Anzi, għandu jingħata l-fiduċja kollha. Marlene Farrugia li kienet waħda mill-mistiedna li kienu qegħdin jiddiskutu r-riżultat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew irreferiet għal meta Simon Busuttil ħalla il-kariga tiegħu ta' membru parlamentari Ewropew u dan minkejja d-diffikultajiet kollha li kien jaf li se jsib qudiemu fil-Partit Nazzjonalista. Simon Busuttil meta ġie msejjaħ minn karriera brillanti li kellu fl-Unjoni Ewropea biex jagħti palata lill Partit Nazzjonalista fil-Gvern li kien missilqih ma qadx jgħid li ejju ħanoqgħod nibqa' fejn jiena x'komdu qiegħed, telaq kollox ġie hawnhekk ħa il-partit kważi f'idejh, kien jaf li kien diġà partit fallut, kien jaf li kien hemm telfa kbira tistennih u xorta ħad responsabilità tal-partit. Marlene Farrugia sostniet li Simon Busuttil għandu bżonn iħott il-partit mill-qiegħ u jibnieh mill-ġdid. Simon Busuttil għandu jkollu is-sapport kompatt ta' sħabu, temmet tgħid Marlene Farrugia.